L-eks deputat kummissarju tal-Pulizija Silvio Valletta li huwa wkoll ir-raġel tal-eks Ministru għal-Għawdex Justin Caruana ikkonferma li segwa anke l-finali taċ-Champions League tal-2018 flimkien ma' Jorgen Fenech. L-aħbar kienet żvelata mid-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi. Valletta jikkonferma l-aħbar meta mistoqsi mit-Times u qal li ħallas l-ispejjeż tat-titjira iżda mhux il-biljett tal-ground. Din hija t-tielet aħbar fi ftit jiem li tikkonferma l-ħbeberija mill-qrib bejn Jorgen Fenech, akkużat b'kompliċità fil-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, u Silvio Valletta, ir-raġel tal-eks Ministru Caruana. Dan wara li kien żvelat li flimkien huma sifru għall-logħba bejn Chelsea u Liverpool fi Stamford Bridge fejn segwew il-logħba f'VIP box. Fuq l-ajruplan, Fenech instema jirreferi għal Valletta bħala tziju Silvio. Ftit wara kien żvelat ukoll il-pulizija kisbu filmat li fih Silvio Valletta jidher fil-karozza lussuża ta' tip Rolls-Royce ta' Jorgen Fenech waqt li jiftaħar li hija tiegħu. Fl-aħħar sigħat Net News vela li Silvio Valletta issejjaħ fil-kwartieri ġenerali tal-Pulizija fil-Furjana fejn kien interrogat brabta mar-relazzjoni mill-qrib tiegħu ma' Jorgen Fenech. Silvio Valletta qed jiġħad li kien jaf li qed jagħmel xi ħaġa ħażina f'dawn l-episodji. Minkejja dan id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi ddikjara li dan mhux possibbli għaliex is-CID taħt it-tmexxija ta' Silvio Valletta kienu jafu li Jorgen Fenech kien ikkunsidrat bħala persuna ta' interess fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia.